bil-vers ta' qabel il-Vanġelu tal-Alleluja. Il-lettur minn kien qiegħed jaqra għal frażi sabiħa immens, iftħilna qalbna mulej biex nifhmu l-Iskrittura, biex nifhmu l-kelma tiegħek. Hija meħuda mill-Vanġelu ta' San Luqa kapitlu 24 meta San Luqa jikkummenta dwar Ġesu flimkien mad-dixxipli wara li jqum mill-mewt jgħidilhom jgħid San Luqa u fetħilhom moħħhom biex jifhmu l-Iskrittura. Kemm hu sabiħ il-qari tal-lum u kemm hu adattat għal din l-okkażjoni tal-anniversarju mill-mewt tal-qaddejta Alla Dommikil Attard. Ma nafx jekk tiftakrux imma l-ewwel qari beda b'mod stravolġenti, b'mod qawwi ħafna, b'mod sabiħ immens. Il-kelma tal-Alla ġiet fuq Ġeremija. Mhux Ġeremija qraha, mhux Ġeremija fittixa, imma l-kelma tal-Alla ġiet fuq Ġeremija. Dak li jiġri lil kull wieħed u lil kull waħda minna kull darba li aħna npoġġu lilna nfusna disponibbli niftu widnejna moħħna qalbna biex nisimgħu din il-kelma. Il-kelma tal-Alla tiġi fuqna, tiġi fuqek, tiġi fuq kull wieħed u kull waħda minna. Il-kelma tal-Alla li sabet posta, sabet il-bejta tagħha fil-qalb, fil-moħħ ta' Dommikil Attard. Kif sabet il-post il-bejta tagħha fil-profeta Ġeremija. Ġeremija jmur għand il-fuħħari mqanqal minn din il-kelma u jara li l-fuħħari jaħdem. U l-fuħħari waqt li qiegħed jaġen, waqt li qiegħed bejn idejh iħaddem it-tafal, jaġen it-tafal bejn idejh u jagħti forma lil dan it-tafal. Il-profeta Ġeremija jinduna li dan il-fuħħari waqt li qiegħed iħaddem u jaħdem it-tafal jagħti forma lit-tafal ta' oġġett jew ta' ieħor u meta ma jiġix sew l-oġġett illi qiegħed jagħmel bidejh il-fuħħari ma jarmihx it-tafal. Ma jarmihx it-tafal. Anzi, il-fuħħari lil dan it-tafal jerġa' jiġbru u jerġa' jipprova jagħtih forma ġdida. Forsi l-istess forma ta' qabel jew inkella forma oħra. U Alla jdur fuq il-profeta Ġeremija u jgħidlu hekk nagħmel jien mal-poplu tiegħi qatt ma narmi lil ħadd, ma narmi lill-ebda bniedem, ħadd mużejjed, ħadd muwarrimi. Kemm għandna bżonn nisemgħuha dejn kultant fil-ħajja tagħna b'mod speċjali meta ngħaddu minn diffikultajiet, meta l-pjanijiet tagħna ma jirnexxewx, meta l-forma li rridu nagħtu aħna lil ħajja tagħna ma tiġix. Ma tiġix kif nixtiequha. Ma sseħħx. U kultant narmu lilna nfusna jew narmu kultant lil dawk li aħna nħobbu għax forsi m'għandhomx il-forma li nixtiequ aħna jew li xtaqna aħna għalihom. Il-profeta Ġeremija permezz ta' din il-ġrajja esperjenzjali, din il-profezija li toħroġ mill-esperjenza tal-ħajja jgħidilna li jisma' li Alla ma jagħmilx hekk magħna. Alla ma kull bniedem, ma kull wieħed u kull waħda minna jekk il-pjan tagħna ma jirnexxejx u anke jekk il-pjan tiegħu ma jirnexxejx ma jarminiex imma jerġa' jipprova jagħtina forma oħra bidejh bir-rida tiegħu, bl-imħabba tiegħu, bix-xewqa tiegħu, bil-kura tiegħu. Alla lil kull wieħed u lil kull waħda minna. Ejduli intom jekk dan konniex inħossuh kull darba li aħna niltaqgħu ma' Dommikil u nirrakkuntawlu biċċa storja ta' ħajjitna. Ejduli jekk kienet ġdejn tkun l-esperjenza meta noħorġu minn ħdejh wara li nitkellmu miegħu, wara li nxerdu f'ħoġru, f'qalbu, f'moħħu l-inkwiet tagħna, l-problemi tagħna, il-pjanijiet tagħna li ma rnexxewx, jekk konniex noħorġu minn ħdejh b'din is-sensazzjoni li għal Alla xejn mu żejjed, li għal Alla xejn mu żbaljat, laqqas idnub, xejn mu żbaljat, għax anke midnub, Alla kapaċi jagħmel xi ħaġa sabiħa, Alla kapaċi jagħmel ħolqien ġdejd. Ejduli jekk nixdejn l-esperjenza li kull wieħed u kull waħda minna konna nħossu wara li nitkellmu ma' dan il-bniedem ta' Alla, ma' dan il-profeta ta' żmienna. Ejduli jekk nixtkun l-istess sensazzjoni ta' dak
illi fuq ix-tajta jiġbor jiġbed ix-xibka mimlija b'kollox, b'ħut tajjeb u b'ħut mhux tajjeb. Għax dejni s-saltna ta' smewiet. Meta tmur fejn Dum Mikiel, ejduli konx tħoss fejn Dum Mikiel li mħabba illi Alla għandu lejn kull ħadd, lejn kull bniedem, u minu għamel x'għamel, ġralu xi ġralu. Forsi jew mingħajr forsi, għalhekk lil Dum Mikiel kulħadd kien ifittxu. Għax kulħadd kien iħoss illi fil-qalb ta' Dum Mikiel kien hemm post għalih, kien min kien. Kienx kriminali, kienx ħabsi u ma kienx bniedem qrib ta' Alla u bniedem imbiet mill-Knisja. Kien min kienx bniedem fi żwiġġ regolari jew mhux, kien min kienx bniedem f'saħħti jew bniedem marit. Kulħadd kien iħoss li hemm kantuniera fil-qalb ta' Dum Mikiel għalih, għax il-qalb ta' Dum Mikiel verament kienet xbija tas-saltna ta' smewiet ta' din ix-xibka li tiġbor fiha lil kulħadd. Il-qalb ta' Dum Mikiel kienet ġbija ta' Alla. Jew fil-waqt li llejla inġeddu l-imħabba tagħna lejn Alla għax din ix-xewqa l-ewwel u qabel kollox ta' Dum Mikiel. Jew fil-waqt li nġeddu x-xewqa tagħna li nħobbu lil Alla fuq kollox u fuq kulħadd kif kien iħobbu biex il-qalb tagħna tkun tixbaħ ukoll lil dik ta' Alla u lil dik ta' Dum Mikiel. Ejjew il-lejla nagħmlu minn din l-okkażjoni talba ta' ringrazzjament lil Alla għal din il-persuna, għal dan id-don, dan ir-rigal li huwa tali ilna, tali d-djoċesi tagħna, tali s-saċerdoti, tali l-familji, tali l-membri parlamentari, tali l-każini, tali l-ħabsejn, tali l-allima. Dum Mikiel kellu kelma ta' mħabba għal kulħadd, għal kull tipoloġija ta' nies, ta' fuq kollox imma lil dawk li jħossuhom l-iktar mwarba, ta' fuq kollox lil dawk li jħossuhom l-iktar vulnerabbli, l-iktar dgħajfa, l-iktar batuti, mod speċjali l-morda. Ejjew nofru din l-Ewkaristija bħala talba lil Alla lil Dum Mikiel, bħala talba lil Alla bl-interċessjoni ta' Dum Mikiel għal ħtiġijiet, għax-xewqat, għat-talbiet li għandna f'qalbna li qegħdin inġorru f'qalbna. Il-mulej jieħu ħsiebna, il-mulej jagħtina qalb li tixbaħ lil dik tal-qaddej tiegħu Dum Mikiel.